Ir-rapport mill-Bord ta' inkjesta li nħatar biex jinvestiga l-iskandlu tal-VAT jixed li kienet in-nuqqas ta' trasparenza li waslet għal frodi ta' 2 miljun euro mit-taxxi tal-poplu. Ir-risposta tad-Dipartiment tal-VAT tiżvela li l-Gvern kien jaf bl-iskandlu li kien qed iseħħ. Id-Dipartiment ikkonferma li kien jgħaddi rapport ta' kull xahar lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru u lill-Ministeru tal-Finanzi. Quddiem dan l-iżvilupp, il-kelliem ewlieni laburista Leo Brincat qal li l-Gvern kien kompliċi jew inkompetenti. Il-Gvern jerfa' responsabilità politika li tmur lil hinn responsabilità amministrattiva għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett li kaxkar sa' 15-il xahar biex ħareġ dar rapport ta' 5 faċċati. U t-tieni nett għaliex skont l-istess kummenti tad-VAT Department, il-VAT Department ta' kull xahar kienet jinforma lill-Prim Ministru u l-Ministru tal-Finanzi dwar l-operat tiegħu. Il-Gvern kaxkar saqajh biex jikkonkludi l-proċess ta' inkjesta dwar l-iskandlu tal-VAT. L-ewwel dam 3 xhur biex ikun preparat rapport, imbagħad meta kien lest ħa 15-il xahar biex ikun ippubblikat. Fi kliem Carmen Uvella, ir-responsabilità politika għandha tintreva mill-Gvern innifsu u mhux bħalma jiġri s-soltu fejn il-ħaddiema jeħlu għan-nuqqasijiet ta' min suppost huwa responsabbli mit-tmexxija. Daw ma jistgħux jgħidu illi ma kienux akkonoxxenza tal-ineffiċjenzi li kien hemm fid-dipartiment, għalhekk qed ngħidu illi r-responsabilità l-accountability għandha tintrefa minn fuq, mhux ikun hemm xi scapegoat minn naħa t'isfel. Sallum m'hemmx indikazzjoni li saru emendi legali jew twettqu rakkomandazzjonijiet li jsemmew fir-rapport ta' awditjar.